Waqt dialogu fil-Parlament is-sif filgħodu immexxi mill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia imtella mill-Parliamentarians for Diabetes Global Network, il-PDGN, ġie rikonoxxut tħassib dwar iż-żieda fin-numru ta' persuni li jbatu mill-kundizzjoni tad-dijabete. Madwar id-dinja, minn tal-inqas 540 miljun persuna tgħix b'din il-marda kronika li sal-2030 iċ-ċifra mistennija tilħaq it-total ta' 643 miljun persuna u sal-2045 tmiss 800 miljun. F'Malta, madwar 49,000 persuna jibatu minn din il-kundizzjoni, berba minn kull 10 persuni ħarġitilhom f'xi waqt f'ħajjithom. Fil-fatt, id-dijabete ta' tip 1 żdied minn 829 fl-2023 għal madwar 2000 każ fl-2025. Min-naħa l-oħra, id-dijabete ta' tip 2 żdied minn 20,632 każ fl-2023 għal 39,000 fl-2025. L-Speaker elenka li s-saħħa tal-bnedmin u dritt bażiku u għaldaqstant il-kura għal din il-marda għandha tiġi salvagwardjata u offruta bl-iprem kwalità. Per eżempju, fl-isptar ma tidej li ċertu prodotti li jkunu konċentrati mill-użu tal-sugar u solt ma jistawx ikunu available, u dak huwa eżempju ħaj, u allura issa irdu morru aktar minn hekk. Irdu naraw ukoll li fejn għandu x'jaqsam l-enforcement ta' liġijiet apposta biex dak il-prodotti li għamlu ħsara lis-saħħa lill-persuni, anka dawk li ma jkunux jafu li huma diabetik, eċċetera, ikun hemm ukoll l-enforcement. Preżenti għal dan id-dialogu kien hemm l-eks Prim Ministru tal-Ingilterra, Theresa May, fejn mhux biss qasmet l-esperjenza tagħha bħala politikanta li tgħix bid-dijabete, iżda ġiet rikonoxxuta bħala l-ewwel rebbieħa tal-Global Parliamentary Advocacy Awards. Il-co-chair tal-PDGN, Chris Delicata, saħaq li fit-tmiem din il-ġimgħa se tiġi ffirmata il-Valletta Declaration mill-parlamentari u stakeholders ta' dan il-forum, bilan li l-marda tad-dijabete tiġi rikonoxxuta sewwa sew. Flimkien, uniti nistgħu nmexxu l-qudiem aspetti varji li għandha bżonn il-kundizzjoni tad-dijabete madwar id-dinja kollha. Dan jinkludi aċċess aħjar għal mediċini, insulini, teknoloġija, li ninvestu, il-gvernijiet jinvestu fir-riċerka, li nuru dejjem empatija mal-persuna bid-dijabete, li l-persuna bid-dijabete ikun iċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li jittieħdu mill-gvernijiet madwar id-dinja kollha.